Bernice Kassar, mara ta' 40 sena u għom ta' żewġ t-tfal in inqatlet kisa hu minn talan as li tiri ta' center, waqt li kienet edha fil ta fil-karozza taħħa fil-żona industrijali ta' kordin rħal ġdijt l-autoritajiet qed iqisu dan il-każ bħala is seba omiċidju u t-tielet femiċidju ta' din is-sena. Il-każ seħħa l-ħabta ta' 8 ta' 3 meta l-ewwel instemgħu tiri ta' arma tan-nar wara l-binja tal-kulleġġ għall-art ix u t-teknoloġija l-Emkast fraħal ġdid. Fuq il-post immedjatament waslu l-Pulizija u Ambulanza b'tim mediku sabiex jassistu, iżda sfortunatament il-mara nstabet bla ħajja fuq wara tal-korozza li kienet qed Fil-fatt il tal-mara dermot bliżar Għabbijat imċappas biddem biswit il-karotza bajda tal-amla Nisan Kaxkaj. Kif l filmati ta' Wan News fuq isċena ta' delitt kienem evidenti u kol skrataċ ta' senter ħġiċim kisser u dem. Ftit wara l atlet Bernice Kassar fuq il-post waslu kol raba tagħha li l-koll deru emozzjonati biex xena xokkanti li raw u d-diemom. Din il-kamra tal-ahbarijiet insab informata li l-allegat għattil kienet isegwi li l-mara mil-karotzatiju u wara li legatament spara l-għattila ħarab minn fuq il-post kien li l-pulizija bdiet bitfittxija r-raġel minnu fi skattat operazzjoni delikata fil-rendi e kif l-allegat għattiel marf daru. Fuq il post tal-omicidju kien kol numru ta' uffiċjali forensiċi kifu kol il-Magistrat Noel Bartolo li għetimesċi l-inkjesta.